Għajjena, għalfej għajjena, Caroline Muscat. Inti ta' kull-jum issa affuċek ma dawk l-aktar affarijiet severi, diffiċli, affarijiet li qed jiggravaw fil-pajjiż. Għanna nuqqas ta' media literacy fil-pajjiż? Kif inqatlet Defni? Mal-ewwel inti intbaħt li dak kien assassini politiku. Qed tara l-ommok tinħaraq ġo karozza. Il-gvern ta' Joseph Muscat baqa' jirreżisti. Wara li mietet Daphne Caruana Galizia, l-istil ta' ġurnalizmu li nagħmlu inbidel. Keith Kembri kien ikun fl-uffiċċju tat-Times. Hija falsa, kompletament falsa, hija apokrizija. Adrian Hillman musa jiġi fuq id-disk tiegħi u jgħidlix nikteb. Snibatu jixxejn. Ġriti dal affarijiet kontattom. Because we couldn't rely on the authorities or the police. Meta taħseb dwar dak il-perjodu, Libel fuq kull waħda. jien dak il-ħabta kontadni naqra mtajjar. Għanna bżon bidla politika. Għanna bżon, oh my god.